L-għalliema fl-iskejjel se jkunu protagonisti ewlenin biex jaċċertaw li l-miżura ta' Tablet per Child tkun waħda sostenibbli u użata meta verament ikun hemm bżonn. Fil-fatt fl-aħħar jiem ġie organizzat kors għal dawn l-għalliema li matulu ġew spjegati kif ħajkun qed jintuża it-tablet mal-istudenti. Dan għax mill-ewwel jum l-għalliema se jkunu bit-tablet f'idejhom bl-istudenti jieħdu tagħhom f'Diċembru. One News mar f'wieħed miċ-ċentri fejn saru dawn il-korsijiet biex isegwi l-aħħar preparamenti qabel l-akademiċi jibdew ipoġġu fil-prattika dan il-proġett. Tkellimna ma' LSA li min-naħa tagħha esprimiet is-sodisfazzjon hekk kif se jkun hemm bilanċ bejn l-użu tal-pitazz u dak tat-tablets. Madankollu ma kienx faċli biex wieħed jaqbad is-sistema mill-ewwel. Għal-bidu jiena ħassejt li kienet daqsxejn irbsa u challenge, però it-taħriġ kien pjuttost friendly ħafna, il-teachers qegħdin jituna taħriġ u qed nippruvaw ukoll fuq it-tablet aħna wkoll. U nħossuna li diġà mhux ħażin qed nikkreaw il-lezzjonijiet aħna, qegħdin nippruvaw ġifieri hands-on aħna. Qed jembsajla li ilu jgħallem għal dawn l-aħħar 12-il sena saħaq li dawn il-jiem ta' preparamenti kienu meħtieġa. Il-taħriġ li qed nieħdu huwa importanti ħafna sija biex niffamiljarizzaw ruħna mat-tablet li ħajkonna f'idejna u li minn hawn ftit ieħor se jkollhom it-tfal. Huwa importanti wkoll biex inkunu trenjati kif se nużawha u kif se nwaslu il-messaġġ aħjar lit-tfal. L-għalliema speċjalizzati biex jgħinu lil sħabhom f'dan il-proġett huma wkoll katalisti biex jagħtu idea ċara ta' x'sistemi għandhom jintużaw. Qed nieħu pjaċir li teachers qed juru ħafna cooperation, ħafna għax qed jirrealizzaw hemm ċerta affarijiet forsi għadhom mhux jaħdmu għax għadna qed naraw x'inhuma l-bżonnijiet eżatt ħalli mbagħad nagħmlu kollox skont il-bżonnijiet. Ma bqija naħseb li sejrin tajjeb ħafna.